Grazie, grazie ħafna. Ħanibda billi nkun naqra personali. Għax il-bniedem jgħidu kif kellimkom salvali l-ħajja taż-żewġ uliedi. U l-iktar li jinferħan li din il-persuna hija parti mill-familja tagħna. U allura illum ma stajċ ma naħsibx ftit fuq dawk il-jiem meta Mark irnexxielu jara u irnexxielu jsalva liż-żewġ sewmien tagħna. U bdejt naħseb. Bdejt naħseb fuq il-ġurnata li fija ħadna test tad-demm mingħand Michel biex niċċekjaw f'sejjer ħażin. U dan it-test tad-demm intilef. Meta kellu jkun qiegħed barra minn Malta. U li kieku jien ma kellix biex uqbad kampjun ieħor, batt ajruplan, tlaqt għall-airport u mort fis-sptar fil-Belġju biex inġib it-testijiet jien minn innifsi, aktarx iż-żewġ uliedi ma kinux jgħixu. U jien dik hija xi ħaġa li marrit li l-ebda persuna oħra f'dan il-pajjiż tgħaddi minnha. Is-saħħa mhijiex xi ħaġa tal-flus, għax il-mart ma jiġix fuqek skont jekk intix senior jew fqir, u bl-istess mod il-kura ma tistax tkun disponibbli għal min għandu l-mezzi u mhux għal min m'għandux. U ftakart ukoll f'dik it-teacher li ċemplitli ftit taxxur ilu. U qalt li għandi strain kera ħafna ta' kanċer tas-sider. Qalt li u l-mediċina biex nikkura il-gvern jagħtini l-ewwel parti tagħha. Biex nieħu l-kors kollu ħajkolli non fuq 12,000 lira. Qalt li jien nista' naffordjah, ħan inxef minn dak kollu li ġemmajt tul ħajti. Qalt li ma ħan affordjah. Qalt li ma għamlu xi ħaġa. Għax li kieku jien m'għandix dawn il-flus, jien immut. U dawn huma l-konsiderazzjonijiet li lil minn kull politika il-partit tagħna, il-Partit Laburista, irid jibni fuqhom. Għax xi kultant jisaqsuna x'hemm differenti llum il-ġurnata bejn il-partiti politiċi. U jien it-tweġiba tiegħi tkun dejjem b'dawn l-eżempji. Għalina bħala l-maġġoranza tal-poplu Malti Għawċi, kull wieħed u waħda minna għandna dritt għal ħajja irrespettivament ta' kemm għandna flus il-bank. Dak huma uħud mill-prinċipji li fuqhom irridu nkomplu nibnu il-Partit Laburista ta' għada. Uħud mill-prinċipji li semma Dr. Vella ftit tal-ħinilu. Għax in-nies tal-inqas jien u nemmelintom ukoll. Għażżizna iddejjaqna mill-politika tal-paroli u mill-politiċi li jitkellmu ila balbu imma ma jwettqux. Iddejjaqna mill-politika tal-istedini tal-konferenzi. Aħna mhux stedini tal-konferenzi qed nistennew. Stedini biex nirreformaw il-PBS qed nistennew. Stedini dwar il-finanzjament u trasparenza tal-partiti qed nistennew. Stedini illi naraw kif ħan irranġaw minn issa l-inġustizzi li lhom jisiru ma tant nies minħabba twemmin politiku tagħhom. Dawk it-stedinit qed nistennew kif nirċevuhom ħammorru mal-ewwel għalihom tinkwetawx. U jekk jaħsbu xi wħud li din hija shopping list diffiċli jistennew sakemm inpoġġu l-mejda biex niddiskutu l-pairing. U mbagħad hemmhekk jaraw x'ikunu d-diskussjoni diffiċli. Għax l-aħħar mill-aħħar,
irrit ikonna il-kuraġġ li nkunu konfidenti. Inneħħu dal-kumpless ta' inferjorità li Jisu ħakimna. Aħna Maltin u Ewropej u kapaċi daqs kwalunkwe mara u raġel ieħor. Illum il-ġurnata ninsabu f'mument ta' għażla importanti għall-Partit Laburista. U kif għamilt il-ġimgħa l-oħra nerġa' nagħmel illum. Nixtieq nawgura minn qalbi lill-erba' sħabi l-oħra, George, Varist, Michael u Mary Louise għall-kampanja tagħhom. Nawguralhom mill-qalb. Din hija telliqa fost il-ħbieb. Naf kemm ħadtu pjaċir tarawna fl-imkien fl-ewwel ta' Mejju. U hekk ħajbqa' l-partit spalla ma' spalla. Spalla ma' spalla. Għax issa naslu. Wara kulħadd fl-imkien. Aqoċċa u pon wieħed. Għax jien bħalkom ma jinteressawniex il-problemi tal-passat. Jinteressawna l-opportunitajiet tal-futur. Jekk il-passat firidna, il-futur ħajaqadna, ħajaqadna u ħajaqadna.